Fil-kuntest tal-isfidi li l-prezzijiet tal-enerġija qed iġibu anke fuq pajjiżna, din il-ġimgħa ġiet imnedija il-kampanja Be Efficient Save Energy. Din se tkun kampanja ta' tarif għan negozji biex ikunu effiċjenti fl-użu tal-enerġija u kemm jista' jkun titnaqqas il-ħela. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija kien hemm preżenti numru ta' korpi kostitwiti, intqal li l-effiċjenza fl-enerġija u tnaqqis fil-ħela huma kruċjali għal kull imprenditur u dan speċjalment fid-dawl tal-kriżi li bħalissa qed tolqot anke lil pajjiżna. Bosta korpi kostitwiti qablu li quddiem din l-isfida kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu u għalhekk li qed tingħata din l-opportunità li negozji kollha ta' pajjiżna permezz ta' din il-kampanja ta' informazzjoni. Numru ta' punti li tqajmu matul din il-laqgħa kienu li quddiem din il-kriżi tal-enerġija hemm bżonn investiment f'enerġija iktar ħadra. Apparti dan għandu jkun hemm iktar inċentivi għal bini li jkunu konformi mal-ambjent ta' madwarna u jkun hawn iktar inċentivi għal dan is-settur. Punt ieħor li tqajjem kien li negozji għandhom jużaw l-enerġija b'mod iktar effiċjenti u sostenibbli. Dan fil-waqt li jkun hemm pjan fit-tul f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Il-korpi kostitwiti kollha qablu fuq il-bżonn li jiżdied l-għarfien kemm fost il-pubbliku kif ukoll fost intrapriżi sabiex titnaqqas il-ħela fl-enerġija u kulħadd ikun responsabbli ħalli jinstabu soluzzjonijiet bżonjużi għal dan il-pajjiż.